Jekk Joseph Muscat ma jibżax mill-bidla kif qal, għandu jibda billi jneħħel il-Keith Kembri u lil-Konrad Mizzi illi bemilhom qed jagħmlu ħsara lir-reputazzjoni ta' Malta. Iddikjara dan il-Partit Nazzjonalista li fi stqarrija jgħid li Joseph Muscat għandu jieħu wkoll b'serjetà kbira rakkomandazzjonijiet li għamlitlu l-Kummissjoni Venezja biex verament ikollna l-ħarsien tas-saltna tad-dritt. Flok diskors ċabċib, Joseph Muscat għandu jwettak dak li qed tissuġġerixxi b'mod ċar il-Kummissjoni ta' Venezja, jiġifieri ħatrit tal-imħalfin u maġistrati metodu li jkun tassew indipendenti u mhux mill-Prim Ministru, li l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali jitneħħew ruoli doppji li għandu u li apparti minnu jitwaqqaf uffiċċju ta' Prosekutur Ġenerali, il-President ma jibqax jagħmel kollox fuq parir tal-Prim Ministru imma jingħata rwol propju tiegħu li jara li l-Gvern ikun kontrollat meta jabbuża, li jissaħħaħ ir-rwol tad-deputati parlamentari u li d-deputati tan-naħa tal-Gvern ma jkunux mixtrijin b'ħatrijiet pubbliċi u li l-Prim Ministru ma jibqax jaħtar lil kulħadd u li jkun hemm kontroll speċjali fuq il-positions of trust. Għal Joseph Muscat issa wasal iż-żmien to walk the talk, jiddikjara l-Partit Nazzjonalista.